Min jirranġa xaru jew il-parrokka, min jagħmel l-aħħar irtokki fuq wiċċu, min jipprova xi nota jew jipprova xi linja li baqgħet ħabtu sal-aħħar u min eċitati giddem dufreħ. Hekk ikunu l-atturi li tieħdu sehem fil-pantomimi li jiġu organizzati fit-teatri u fiswali matul dawn il-festi. Dal-istazzjon mar fuq wara tal-park tas-sala ta' Sir Temiz Ammit fl-Università ftit qabel waħda mir-rappreżentazzjonijiet tal-pantomima La Vallet u 3 muskatieri organizzata mill-kumpanija Bronk. Hemmhekk tkellimna ma' attur li jkun anzjuż biex mhux biss joffri spettaklu iżda anki jnisseld bis-sima fost l-udjenza. Dejjem tkun differenti nista' ngħid għaliex tista' udjenza differenti, atteġġament differenti minn tal-udjenza. Ovvjament qabel ma tibda l-pantomima tkun daqsxejn kif taqbad tgħid isek eċitat u forsi taħseb naqra aktar fuq il-play, tinsa l-affarijiet tas-soltu. Ma setax jonqos li nkellmu wkoll lil dak li qed jagħmel il-parti tad-dama għal 10 sena konsekuttiva. Kellimnieh f'mument kruċjali ħafna bejn tibdila oħra f'nofs ir-rappreżentazzjoni. Hija l-ewwel biċċa lesta, l-eċitament issa li ħaqtelaq, issa gazdawn biex inbidlu għandna 13 kostum. Minnhom 50 sekondi għandi l-għajnuna, tajjeb, il-ħajjat li jħed il-kostumi, l-assistenti tiegħu. Imma s'issa dejjem irnexxielna. Ma naqas iċ-ċabċib u l-pjaċir li l-udjenza esprimiet hekk kif rad din il-pantomima li se tibqa' tittella sas-6 ta' Jannar li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.